Ġabra ta' ritratti mill-isbaħ li juru d-dedikazzjoni u l-passjoni tal-fotografu Martin Agius li għal dawn l-aħħar 10 snin żar numru ta' pajjiżi u ħar ritratti mill-isbaħ bl-istil ta' street photography. Order in Chaos hija pubblikazzjoni bil-fuq minn 50 ritratt u jinkludi ritratti meħudin f'Londra, Milan, Valencia u Venezia, kif ukoll f'Malta, ritratti li ttieħdu fil-ħin personali tiegħu u oħrajn li sifer apposta għalihom. F'kummenti ma' Net News Martin Agius spjega li l-street photography jieħu ħafna ħin sabiex wieħed ikollu r-ritratt fil-kompożizzjoni li jixtieq. Dan ifisser li stil bħal dan jiddependi minn ħafna fatturi, fosthom it-temp tal-ġurnata kif ukoll it-tip ta' nies li jkunu għaddejjin miż-żona. Huwa spjegalna kif matul dawn l-aħħar 10 snin kompla jitgħallem sabiex ikompli jsaħħaħ it-teknika tiegħu. Jien li sejjer b'dan ix-xogħol matul dawn l-aħħar 10 snin li fih ktieb bdejt minn qabel, imma l-ktieb fih l-aħħar 10 snin li ġbiet fej dejjem improvjajtu u mort tal-aħjar u sifirt apposta biex nieħu ritratti bħal fi ktieb Londra, Valencia, Milan, Venezia. Matul dawn l-aħħar snin il-fotografu Martin Agius kellu diversi esibizzjonijiet ta' ritratti, esibizzjonijiet li għalihom attendew numru kbir ta' nies. Street photography huwa vast u sabeħ ħafna. Ovvjament ikollok il xi ħadd li jgħinek għax waħdek kulħadd jaf imur jaqbad u jiġbed bla doċċ kif konna nagħmel jien fil-bidu. Imma meta mbagħad interessajt ruħi iktar u rrid nitħarreġ iktar, bdejt hawn Malta sfortunatament ma sibx fuq min indura, kelli ndur fuq barranin, kont nikkomunika ma' fotografi barranin u dejjem sibt għajnuna. U ovvjament tipprattika. Intant aktar kmieni din il-ġimgħa Martin Agius ippreżenta kopja tal-pubblikazzjoni Order in Chaos lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Matul din il-laqgħa l-fotografu Martin Agius spjega l-ħsieb wara uħud mir-ritratti kif ukoll fejn ittieħdu u l-memorji li hemm wara kull ritratt.